Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. Fil-memwars tagħha SSTA, Sister Lucia tkompli titketeb dwar l-ewwel dera li kellhom tal-Anġlu ġewwa Fatima li bħalissa qiegħed nirrifletti fuqha. Wara t-talba li jagħtihom u jgħidilhom sabiex jitolbu din it-talba u l-lub ta' Ġesu Marija tisimgħuhom, Lucia tkompli tikteb hekk wara li l-Anġlu jħallihom. L-atmosfera supranaturali li dawritna tant kienet intensa li għal żmien twil anqas biss konna konxi mill-eżistenza tagħna u bqajna fl-istess pożizzjoni li fiha kien ħallina. Nirrepetu kontinwament l-istess talba. Il-preżenza ta' tant kienet tinħass intima u intensa li anqas biss kellna l-kuraġġ nitkellmu ma' xulxin. L-għada konna għadna f'din l-atmosfera li sparixxiet minn fuqna bil-mod il-mod. Ekk hawnhekk għandna eżisti din Lucia tikkummenta issa wara li joħorġu l-Anġlu jisparixxi, propju x'kien l-effett tal-dera tal-Anġlu u t-talba li għallimhom fuqhom. U waħda mill-affarijiet SSTA hekk li tgħid li din l-atmosfera spiritwali dawrithom b'intensità u b'intimità. Kienet xi ħaġa madwarhom intensa imma ħaġa ġewwa fihom intima. Esperjenza vera ta' SSTA. Hija esperjenza illi hija verament intima. Hija esperjenza li tmiss il-qalb. Issa interessanti SSTA. Illi waqt illi huma raw l-Anġlu jgħidu li l-preżenza tal-Alla kienet tinħass intima u intensa. Mhux il-preżenza tal-Anġlu. Araw SSTA esperjenzi li huma ġenwini ma jiffukawx la fuq il-Madonna fija nfisha, la fuq l-Anġlu fih innifsu, imma jiffukaw fuq Alla. Dawn il-ġrajiet ta' Fatima profondament il-Lucia Franġisku Ċaċinta laqgħuhom Alla l-imbierek. Anka biex nitalmu dan hu kriterju ħafna importanti. Meta aħna mit-talb tagħna nitkellmu minna nfusna. Meta persuni jitkellmu minn esperjenzi spiritwali ma jitkellmu minnhom infushom. Probabilità li huma esperjenzi spiritwali xejn. Jew ġejjin mix-xitan jew ġejjin mill-moħħ tal-bniedem. Imma esperjenzi ġenwini jiffokaw fuq Alla. Esperjenzi li anka jekk hija esperjenzi ta' medjaturi ta' Alla bħal huma l-Anġli l-Qaddisinhom la Marija, imma jwaslu profondament għall-esperjenza ta' Alla. Illi jgħidilna li anqas biss kienna l-kuraġġ nitkellmu ma' xulxin. Din hija dettal ħafna sabiħ SSTA. Illi profondament f'din l-esperjenza l-ewwel ħaġa li jidħol huwa iskiet. Esperjenza intima tal-mulej ma tmurx ix-xandara hekk kif ġipu laħaq bla doċ. Nies li huma ta' veri awtentiċi ħafna drabi jitqabdu ma' Alla biex dak li Alla jagħmel fihom ma jsirx magħruf fil-pubbliku imma ikun moħbi ġewwa fihom. Din hija taqbida SSTA għal minnu ġenmin quddiem Alla kważi jixtieq li jaħbi mhux jaħbi bejra jew jaħbi għax ma jridx jaqsam dak li mulej jagħtih, imma jaħbi għax dak li mulej jagħtih jumiljah. L-esperjenza tal-Alla daħħalna fis-silenzju. L-esperjenza daħħalna fis-skiet, ma morrux impaċċibċu mid-doni mill-affarijiet li Alla jagħmlilna. SSTA bil-maqlub. Din sibuha kostanti fl-esperjenza ġenwina. Xi drabi meta jiġu mill-bniedem jew mix-xitan dawn l-affarijiet bil-maqlub jridu mpaċċibċu ħafna dwarhom. Imma dak li hu minn Alla ħafna drabi jridu nostruh u Alla jisforza l-persuna biex tikxef din ir-realtà. Per
Per esempio tal-pjagi, sistem tarċifa l-pjagi, dell-esperienza intima, rrit li l-mulejja ħbija talbu tant żmien u għalt minn snin ħallihom moħbija ma ġi l-moment meta rridet Alla kienet differenti li jkunu jidru b'sinjala l-oħrajn u bil-muljazzjoni kbira għal San Pio. Hawnhekk nixtieq nieqafek fuq dan id-dettalju tant sabiħ. Anqas biss kellna l-kuraġġ nitkellmu ma' xulxin. L-esperjenza tal-mulej jeżistijaj Fatima tallimna li esperjenza ġenwina tal-Alla hija fiskiet, tibda fiskiet, tinħeba. Bil-maqlub tad-dinja li ġenna nirreklamaw kollox, nagħmlu storbju ta' kollox anke tal-istess affarijiet spiritwali. Imbagħad Luċija tkompli tgħid l-għada konna għadna f'din l-atmosfera li sparixxiet minn fuqna bil-mod il-mod arawija hija grazzja illi mhux ħajibqu jgħixu minnaħa l-oħra f'dak l-istat, f'dik l-intensità u f'dik l-intimità b'mod kontinwu. Ħafna drabi l-esperjenzi profondi tal-Alla aħna il-mulej idowwaqna ftit minnhom mhux ngħixu fihom kontinwament, kieku ngħixu fihom kontinwament issa Alla b'eċċezzjoni kbira ħafna din jagħmilha eżisti u maqqas jagħmilha b'mod totali anke fil-ħajja tal-qaddisin mistiċi. Li xi ħadd irid iħossu dejjem ħaj b'mod kontinwu, xi ħadd irid iħoss il-ħin kollu l-preżenza tal-Alla, xi ħadd il-ħin kollu għaddej il-mulej ikellmu. Noqgħdu attenti minn dawn l-affarijiet ħafna. Għax l-esperjenzi profondi tal-Alla jimmarkawna imma ma ngħixuhomx kontinwament bħalma t-Tabor kien mument li tal-aħħu ħarġu minnu. Hekk anke daw it-tlet viżjonari kellhom jagħmlu joħorġu minn dan il-moment baqa' magħhom ġurnata tnejn imma hekk issa sparixxiet minn fuqhom bil-mod il-mod reġgħu ġew fl-istat tal-ħajja normali. Fatima jallimna li aħna rridu ngħixu dak li l-anġlu għallimhom fid-dera kellhom jgħixuh fil-ħajja normali mhux taħt l-effett soprannaturali sensibbli tal-grazza li kunet jirċivu. Dan istess kif ġarabhomna Marija eżistijaj. Il-Madonna qalet l-Anġlu Gabriel meta kienet qed taraħ meta kellha din l-esperjenza, imma mbagħad kellha tgħix liva tagħha meta l-Anġlu telaq u ma kienx qed taraħ fil-ħajja ta' kuljum. L-istess San Ġusepp għaliva meta l-Anġlu kelmu fil-ħolm ma kellu jgħix liva tiegħu barra mill-ħolm eżistijaj u jaffronta l-persekuzzjoni li kien hemm ħaġa oħra. Fatima jallimna wieħed mill-messaġġi fini sottili tiegħu illi aħna ma rridux neħlu ma' daw l-esperjenzi. Anke l-esperjenzi ta' Alla mhux niġru warahom imma nilqgħu dak li Alla jrid jagħtina u naħallu lilu stess joħroġna minn dik l-intimità u l-intensità sabiex ngħixu fil-ħajja ta' kuljum. Dan qed ngħidu b'mod sensibbli, qed nenfasizza dan għax hekk aħna l-ġrajiet ta' deritt tal-Madonna nistgħu niżvijawhom ħafna jekk ma nilqawhomx fis-safa tagħhom u nitalmu dak li għandna nitalmu minnhom. Għandna tendenza kbira fil-ħajja spiritwali jeżisti li aħna noqogħdu niġru wara esperjenzi li kulħadd irid il-Madonna tkellmu, l-Madonna tidherlu, Ġesu jagħmlu xi ħaġa. U ħadd ma rid jgħix id-dlam spiritwali, ħadd ma rid jgħix in-normalità tal-ħajja nisranija jeżisti li hija tinkludi l-qawwa tal-ispirtu fina imma li mhux dejjem noqogħdu nħossu naraw jew ma nafx xiex. Il-viżjoni ta' Fatima jurina dan il-passaġġ ukoll minn din l-intimità, minn din l-intensità għal moment meta din l-intimità u l-intensità ħanuża kliem Luċija tisparixxi minn fuqna mill-mod il-mod. U din hija realtà li aħna rridu wkoll nittalmu tuża l-kelma Luċija tisparixxi. Tisparixxi xi ħaġa interessanti li l-istess kelma hija tgħidha l-Anġlu meta l-Anġlu sparixxa minn qudiemna. Issa qed titkellem meta din il-preżenza tal-Alla li l-Anġlu ħalla tisparixxi eżisti. Aħna nafu ngħixu, aħna nibqgħu ngħixu ma' Alla meta ħanitkellem mod li tifhmuni li nħossu lil Alla jisparixxi ftit minn fuqna mill-mixja tal-ħajja tagħna. Importanti ħafna x'aħna nistgħu neħlu u ninalqu fil-mument tat-talb u dejjem iridu nħossu dak li nħossu fit-talb. Tkun taf bniedem mhux qed jagħmel esperjenza ġenwina ta' Alla jekk jiġu l-momenti meta dik l-esperjenza mhix qed hemmhekk.
li Alla jniżlu mit-tabor, li Alla joħorġu u stess joħorġu minn dik l-esperjenza intima u jitgħallem jgħix is-sempliċità tal-ħajja ta' kuljum kif huwa Marija u Ġuseppi ġewwa Nazaret. Jalla Fatima eżistijej jallimna wkoll ngħixu il-ħajja ta' kuljum mingħajr ma dejjem irridu nagħmlu xi esperjenza sopranaturali ta' Alla fiha. Ċertament Alla xorta jibqa' preżenti f'ħajjitna, ma mhux għalfejn dejjem inħossuh, imma nitalmu ngħixu fil-fidi u mhux fil-fizzjoni. Kif tallimna il-kelma tal-lek, jina xewqatej li jekk permess tal-programmi ta' Fatima eżisti ma neħlux biss mal-ġrajiet ta' Fatima, ma minnhom nitalmu affarijiet li huma ħafna importanti għal mixja tagħna ta' fidi fil-ħajja ta' kuljum fil-Knisja. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islem.